Studenti minn skejjel differenti jingħataw vuċi biex jiddiskutu l-proposti tagħhom għall-futur tal-ambjent f'Malta. Tfal mill-Iskola San Andrea, il-Kulleġġ de la Salle, il-Kulleġġ San Benedettu u l-Kulleġġ San Nikola żaru l-Park tal-Majistral u wara mixja fil-kampanja ppreżentaw l-idejat tagħhom dwar l-Istrateġija Nazzjonali għall-Ambjent 2050. Ġejna niddiskutu ma' skejjel oħra dokument ta' strateġija fuq l-ambjent naturali li se jiġi ppubblikat u ġejna nagħmlu suġġerimenti tagħna u nikkommentaw fuq dan id-dokument. Aħna illum ġejna hawn sabiex niddiskutu u nagħtu xi suġġerimenti ta' kif aħna nistgħu ngħinu l-ambjent bħala nies u bħala studenti u ċittadini responsabbli. L-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi li era ppubblikat din l-istrateġija għal konsultazzjoni pubblika fis-sajf li għadda u bħalissa tirrevedi s-sottomissjonijiet li rċevit mill-pubbliku qabel ma tippreżenta d-dokument finali għall-approvazzjoni tal-Parlament. Il-proposti preżentati lill-era minn dawn l-istudenti se jiżdiedu ma' sottomissjonijiet li saru fl-aħħar xhur, fosthom dawk ta' studenti oħrajn li qed jipparteċipaw fil-programm ta' Ekoskola. Nadia Zuda Lanzon li qed tmexxi t-tim li qed jiżviluppa l-Istrateġija Nazzjonali għall-Ambjent 2050 enfasizzat l-importanza li nisimgħu liż-żgħażagħ. L-Istrateġija Nazzjonali għall-Ambjent hija mibnija fuq 8 objettivi ewlenin li huma mirati lejn l-isfidi u l-opportunitajiet ambjentali ta' pajjiżna tal-lum u tal-futur. Dawn huma arja nadifa, biodiversità b'saħħitha, inqas skart ibħra notfa, aktar użu sostenibbli ta' riżorsi, kif ukoll ir-riżorsi u r-rieda meħtieġa biex inwettqu l-bidliet ambjentali. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli rringrazzjat lill-istudenti tal-li aċċettaw l-istedina tal-era biex jieħdu sehem fid-dibattitu pubbliku dwar din l-istrateġija. Il-Ministru Dalli qalet li l-pjanijiet ta' Malta għall-ambjent isbaħu nadif matul it-30 sena li ġejjin jeħtieġu l-parteċipazzjoni ta' kulħadd. Hija qalet ukoll li din l-istrateġija għandha tirrifletti l-prijoritajiet tagħna bħala pajjiż u li s-soċjetà Maltija trid taħdem flimkien biex din titwettaq. L-Istrateġija Nazzjonali dwar l-Ambjent ma titkellimx biss dwar dawk il-miżuri immedjati, ma din naraw li konna dawk il-miżuri li jistgħu wasluna sas-sena 2050. Fis-sena 2050 dawk li llum huma tfal u żgħażagħ ser ikunu adulti li jkunu qegħdin jgħixu f'dan il-pajjiż. U allura il-feedback tagħhom, is-suġġerimenti tagħhom għalina huma importanti ħafna. Ħadd gost li smajt ħafna suġġerimenti differenti u issa għaddejn bil-proċess biex dawk is-suġġerimenti naraw li jkunu parti minn din l-istrateġija.